L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq One. Tnediet ir-Research Fellowship Scheme, skema li permezz tagħha riċerkaturi li jikkolaboraw fi proġetti ta' riċerka u innovazzjoni flimkien mal-MCAST jiġu ipprovduti b'appoġġ finanzjarju ta' 150,000 euro. Il-proġetti ta' riċerka li se jiġu sostnuti fl-iskema rridu jkunu relatati mal-oqsma tal-manifattura intelligenti, użu sostenibbli tar-risorsi għal mitigazzjoni, tibdil fil-klima u teknoloġiji diġitali futuri. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kit Azzopartitanti waqt konferenza l-aħbarijiet fl-MCAST stess fejn stqarr kif din l-inizjattiva qed titnieda bilan li jiġu iffaċilitati aktar riċerki u innovazzjonijiet bejn riċerkaturi akkademiċi u stakeholders ekonomiċi biex ikun hemm tibdil ta' għarfien u risorsi. Entużjast ħafna li nimplementaw dan il-programm ta' riċerka li qiegħed jiġi mniedi għall-ewwel darba u jġib flimkien il-MCAST kif ukoll il-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji. Bilan li jkun li fl-aħħar mill-aħħar ikollna negozji iktar produttivi, sostenibbli u effiċjenza li mbagħad għandhom jibbenefikaw il-konsumatur u l-poplu in ġenerali. Id-deputata prinċipal tar-riċerka u l-innovazzjoni fih dan l-MCAST, Dr. Tatjana Kirkop, spjegat kif il-kulleġġ qed ikompli issaħħaħ it-temi prinċipali ta' riċerka tiegħu biex ikun aktar iffukat fuq temi li jindirizzaw il-ħajja ta' kuljum u problemi reali kif ukoll biex ikomplu jissaħħu ir-riċerka mal-industrija. Bħala kulleġġ tal-MCAST aħna entużjasti ħafna li naraw din il-Research Fellowship Scheme illi ħadd titħaddem għall-ewwel darba għaliex tagħti l-opportunità li riċerkaturi tagħna, riċerkaturi hemm barra, illi joħolqu proposti u mbagħad fil-fatt jimplementaw riċerka għall-industrija, flimkien mal-industrija u mal-kulleġġ tal-MCAST. Il-prinċipal u kap eżekuttiv tal-MCAST, il-professur Joaquim James Calleja, qal li kollaborazzjoni bejn l-MCAST u l-industrija hija importanti u twassal għal aktar innovazzjoni u tavvanza l-għarfien f'bosta oqsma differenti.